Fil-jum dinji dwar is-saħħa mentali l-appell tal-awtoritajiet madwar id-dinja kien wieħed. Ejjew ninvestu aktar f'dan il-qasam li jingħata l-ġenb fis-saħħa pubblika. Dan qalu ma' News ukoll il-kap tal-Psikjatrija tal-Isptar Monte Carmeli Anton Grek meta spjega li minkejja li huwa tajjeb li l-pandemija tefed dawl qawwi fuq dan kollu, wieħed irid jiftakar li dawn huma żewġ oqsma differenti. Il-pandemija u s-saħħa mentali mhumiex l-istess ħaġa. Ġer mhux irridu ngħidu mal-issa u l-pandemija u nagħtu importanza lis-saħħa mentali. U la tgħaddi jkun għadda kollox. Infatti, il-projections tal-World Health Organization huwa li meta tgħaddi l-pandemija, problemi ta' saħħa mentali ħajjibqgħu magħna anzi jiżdiedu. Magħna qal ukoll li aktar ma jgħaddi żmien l-istigma kontra dan is-suġġett dejjem qed tonqos. Qed joħroġ iktar ċar li għandek problemi ta' saħħa mentali mhux għax indajjef, mhux għax għandek xi ħaġa nieqsa, imma għaliex il-moħħ huwa parti mill-ġisem u bħal kull parti tal-ġisem tista' tiżgarra xi ftit. Imma fortunatament l-istigma tonqos u tonqos ħafna. Bosta pajjiżi nedew helplines u servizzi b'xejn għal min sofra waħdu tul il-pandemija. Iżda il-psikjatra qal li huwa kruċjali immens li dawn jibqgħu anki la tgħaddi il-pandemija. Kważi biljun persuna madwar id-dinja għandhom xi kundizzjoni tas-saħħa mentali. Bl-Għaqda Dinjija tas-Saħħa tistma' wkoll li mal-75% ta' dawn ma jingħatawx kura xierqa. Għalhekk l-appell huwa wieħed. Tkellem, m'intix waħdek.